Mid-dinja reali għal dik virtwali, dan huwa l-vjaġġ li ħassewhom jagħmlu ħafna li żaru l-Malta Robotics Olympiad illi saret għas-sitt darba. Avveniment li dejjem qed jikber kif isrilna l-organizzatur James Catania meta żorna l-attività. Kollox hawn 61 eżibitur id-darba fil-fatt kellna ħafna iktar bżonn floor space allura ġejna l-MFCC. Il-punt tal-MRO huwa importanti ħafna. Il-punt huwa aħna kif rajtu s-setup mhijiex ta' exhibition. Is-setup huwa ta' numru ta' workshops ta' teknoloġija maqogħdin f'daqqa. Aħna rridu nuru lin-nies xi tfisser fil-verità it-teknoloġija llum il-ġurnata. Jekk tażel l-edukazzjoni u mbagħad eventwalment karriera fit-teknoloġija id-industrija x'tista' toffri fil-verità. Qabilna tul il-jum tal-ġimgħa żaru dan l-avveniment maħsub biex jiżviluppa l-kreattività 3600 student. James fisrilna wkoll kif għall-ewwel darba Malta qed tospita l-Malta Drone Nationals li tfisser li issa Malta saret waħda mill-postijiet li jsiru tlielaq fiha għas-snin li ġejjin. Il-lettur Jeremy Gregg fisrilna kif sar proġett mal-Heritage Malta fil-Katakombi ta' San Pawl, proġett li juri l-impatt ta' realtà virtwali tant li tħossok qiegħed tassew fil-Katakombi kif ħassejna aħna. Għamilna isu drone. Qed idur fil-katakombi stess, ġifieri li huma skanjati 3D biex dak li jkun ma jkunx jista' jinżel fil-katakombi stess fiżikament ħabbar jew xi disability jew għax ħafna eluq, tipo affarijiet dak li jkun xorta jista' jesperjenza il-katakombi. Rajna wkoll il-famus Robot Wall E li huwa inkluż fil-Big Challenge tal-avveniment. Barra minn hekk iltqajna wkoll ma' David Rizzo li fissrilna s-sistema tal-coding li tfal jistgħu b'moħħhom janalizzaw sitwazzjoni u jagħmlu affarijiet bi proċess b'tali mod li r-robot b'mod virtwali jurihom dak li programmaw huma u bekk l-istudenti jkunu jistgħu jaraw fejn marru tajjeb u fejn marru inqas tajjeb. Permezz tar-robotics li huma pereżempju qed naraw hawnhekk ikonna jigs b'moturi u sensors tal-motion, sensors tal-kulur, biex mbagħad it-tfal ikunu jistgħu jipprogrammawhom kif jibdew, fejn iridu jimxu, jekk iridu xiduru fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk u jekk iridu xjifqu jmorru lura. Dawn huma ftit mill-eżempji ta' realtà virtwali li għal-jumejn imlew it-tinda tal-MFCC f'Taqali.